F'Jannar li għadda dawk b'impjeg full-time żdiedu bi 8.6% meta mqabbel ma' Jannar tas-sena l-oħra. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Hawnhekk ħareġ li l-att ta' ħaddiema full-time f'Jannar li għadda kien ta' aktar minn 265,000. Dan ifisser żieda ta' kważi 21,000 hekk kif il-ħaddiema f'Jannar ta' sena qabel kienet ta' aktar minn 244,000. L-akbar żieda li kien hemm f'dan il-perjodu kienet grazzi għas-servizzi amministrattivi u anke fis-settur tal-ikel u l-akkomodazzjoni. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li fl-istess perjodu kien hemm żieda fis-settur privat waqt li kien hemm tnaqqis fis-ħaddiema fis-servizz pubbliku. Fil-ħaddiema full-time għal-privat kien hemm żieda ta' kważi 21,500 waqt li l-ħaddiema fis-settur pubbliku naqsu bi kważi 500 f'sena. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li f'dan l-istess perjodu kien hemm żieda fl-att ta' dawk li jaħdmu għal rashom u anke dawk impjegati. F'Jannar li għadda dawk li jaħdmu għal rashom żdiedu b'aktar minn 600 ħaddiem waqt li dawk impjegati żdiedu b'aktar minn 20,000 ħaddiem. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li l-impjiegi full-time f'Jannar li għadda żdiedu kemm fil-każ tal-irġiel kif ukoll fil-każ tan-nisa.